Il-faċilità korrettiva tkun ambjent ta' dixxilpina, ta' serjetà, imma ambjent fejn hu mċaħħad mill-libertà, mill-faċilità li jagħmel dak li jixtieq u dak li jrid. U li wkoll huwa mċaħħad mill-intimità li kif tippermetti l-liġi u r-regoli tal-faċilità korrettiva, almenu ikun jaf li f'dan l-ambjent huwa maħbub. Kelma forsi assurda, stramba, il-ħarsa tagħkom uffiċjali korrettivi tkun dejjem ħarsa ta' mħabba. Tgħid li tkun ħarsa ta' dixxilpina, mela le, tkun ħarsa ta' serjetà, mela le, imma dejjem tkun ħarsa ta' mħabba. Għax l-ambjent ta' sikurtà li hemm bżonn jinħoloq anke bit-teknoloġiji moderni, anke f'ambjent forsi rinnovat u mhux iffullat, irid ikun ambjent fejn il-bniedem ma jitlifx it-tama. Irid ikun ukoll ambjent fejn kulħadd għandu s-sapport neċessarju, mhux biss ir-residenti tal-faċilità korrettiva li aħna fit-triq insejħulhom il-ħabsin, imma anke intom għandkom bżonn is-sapport għax dak li taraw intom ma narawx aħna, dak li tisemgħu intom ma nisemgħux aħna. U l-istess għar-residenti li tridu tkunu il-missirijiet u l-ommijiet tagħhom. Immaġina inti li fiċ-ċella hemm ibnek, hemm ħuk, hemm bintek. Kif se titrattaħ?